Matul il-ġimgħa li tfakkar il-kanċer, il-Fondazzjoni Marigold ħabbret li riżultat ta' donazzjoni li nġabru matul il-Pink October u l-Movember se jitwaqqaf it-tieni servizz tal-onkoloġija fil-komunità. Dan is-servizz jikkonsisti fost oħrajn van li jdur minn lokalità għall oħra joffri trattament u assistenza ta' saħħa emozjonali għal pazjenti tal-kanċer bis-siem ta' diversi professjonisti, kif spjegat iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Michelle Muscat. Hemm it-tabib it-tobba ġewwa l-isptar li jiddeċiedu jekk pazjent hux eligibbli għal dat trattament jew le, ġifieri ovvjament mhux aħna, però kemm jista' jkun jintuża u xek għax ovvjament kif qed ngħidu dan hija hemm biex jagħmel il-ħajja tal-pazjent dejjem aħjar. Spjegat li fejn hu possibbli dan is-servizz se jkun ta' spalla għal dawk li jibqgħu jaħdmu waqt li qed jieħdu l-kura. Grafikament għalkemm Malta żgħira xort għandna problema wkoll ta' traffiku, allura kemm jista' jkun issa bit-tuni unit ħajintlaħqu aktar pazjenti u hopefully jintlaħqu wkoll lawċin. L-onkoloġista Nick Refolo fisser bħala imprezzabbli il-ħidma tal-għaqdiet mhux governattivi biex titqajjem aktar kuxjenza dwar il-kanċer. Biex issaħħaħ l-awareness biex in-nies ikunu iktar konxi ta' x'inhuma s-sintomi. Aħna ma nsibux ħin biex nagħmlu dawn l-affarijiet, għalhekk għandna bżonn għajnuna mingħand NGOs u mingħand il-pubbliku stess. Tenna l-ħidma kollettiva bejn il-professjonisti tas-saħħa u l-NGOs sabiex titkompla ġlieda kontra l-kanċer.